Meta aħna għandna il-connection anke ma' nies oħra, Marilena, kif taf inti. Meta inti qed tgħid kelma qabel it-training, wara training, kultant anke ġieli waqt tgħaddi xi ċajta xi ħaġa, il-fatt li qed madwar in-nies, dik il-ħaġa familjari, aħna bħala bnedmin minn dejjem konna nies illi għandna bżonn lil xulxin. Fil-fatt jgħidu illi bqajna neżistu bħala bnedmin għax kellna s-sapport ta' xulxin. Waqt li kien hemm annimali anke dinosawri li daw kienu dejjem jaħdmu għal rashom u għax kienu individwali biss u ma waħedhom biss, ma waslhom kienu x'in il-kelma, sparixxew mid-dinja. Ekku, ġew estinti. Estinti, grazzi. Ekku, infatti l-bira Matteos kellna diskussjoni ma' soċjologu fejn tkellimna illi no man is an island u kemm importanti illi dan il-kunċett li aħna nsejħulu individualism illi aktar u aktar nimxu lej, ħanka forsi wara l-pandemija, irridu nippruvaw noqogħdu attenti li nibqgħu fil-komunità. Intant, ħanħallik tkompli. Tista' tkompli għax dik huwa wieħed mill-iktar suġġetti naħseb importanti. Illi inti anke li bniedem ġast qed jisimak titkellem, laqas għandu għalfejn jgħidlek xejn mara hemm xi ħadd qed jismani, hija healing minna nnifisha. U l-eżerċizzju l-isport jagħti ħafna opportunità għalek għax qed ilaqqak ma' ħafna nies. Ġifieri dik hija fundamentali. Ħa nara fejn wasal. Anka illi tagħti l-kuraġġ il ħaddieħor u ħaddieħor jagħti kuraġġ lilek. Ġifieri anke li tkun qed tiġri fi grupp pereżempju.